F'24 siegħa minn kumpanija waħda biss jinġabru ma' 2 tonnellati ta' skart elettroniku. Dawn jinkludu tamir elettroniku bħal tablets u mobiles, computers u televisions, tamir żgħar tad-dar bħal toasters, microwaves u ktieli, tamir li kessaħ u anke batteriji u cables. TVM News tkellem ma' Brian Cardona li jmexxi kumpanija ta' riċiklaġġ. Spjega li l-proċess jibda mix-xiri ta' biċċiet ta' metall li jkunu żejda u li jmorru fil-faċilità ta' riċiklaġġ. Bħalissa f'din il-faċilità biss hemm madwar 50 tunnellata ta' skart elettroniku. Għalinna li kif jasal jibda jiġi separat. B'mod partikolari, is-Sur Cardona spjega kif jiġu separati il-metalli f'tastiera tal-kompjuter. Għandek il-plastik, għandek il-film fin-nofs, u għandek parti electronics u għandek cable. Aħna kollox irridu nisaparaw, ġifieri plastik għalih, il-film għalih, l-elektronika bord għalija u l-cable għalih. Il-film per eżempju, dak ġafih ġa nofsu hemm is-silver. Dak is-silver aħna nibgħatuh barra u nagħmlu ekstrazzjoni tiegħu. L-electronics l-istess hemm il-copper, hemm id-deb ġafih, hemm il-platinum, jista' jkun hemm is-silver ukoll. Nibgħatuha jagħmlu estrazzjoni minnha. Il-plastik nibgħatuha l-plastik, jitħallat mal-plastik u jarġa' jintuża bħala plastik u l-kejbil niftħuh, nixreddjawh u nieħdu l-koper minnu. Qal li mis-sena d-dieħla dan il-proċess se jkun iffaċilitat bix-xiri ta' magna li ddewweb il-metalli. Bil-għada bil-proġett il-ġdid li ħajkonna mis-sena d-dieħla kalla jrid naqsmuh il-mutur ġifieri naqalaw il-koper minnu hawnhekk lokali u mbagħad imur bħala ħadid, tifhem jew bħala koper. Il-benefiċċju tal-proċess għal Cardona li huwa iktar sostenibbli u anke irħas minn metalli ġodda minħabba l-fatt li biex jiġu akkwistati metalli prezzjużi wieħed bil-fors irid iħaffer. Meta tagħmel mining qed tagħmel ħafna distruzzjoni tal-ambjent. Ġifieri ħadd tħaffer, inti ħadd teqret l-ambjent fl-istess ħin. Meta inti qed tirriċikla, l-istess metalli li qed tittalla minn daw il-minings, l-istess, ġifieri kien hemm statistika fejn tallaw iżjed. Iktar worth it tirriċikla. Irħas u m'hemmx ħadd tagħmel danni daqskemm qed jiġri fuq meta inti tagħmel mining għal dawn l-istess prodotti. Spjega li bekk mhux biss il-materjal ikun qed jiġi riċiklat, iżda jkun qed jintuża għal teknoloġija ġdida li tkun tista' tinxtara daqs li kieku kienet ġdida f'jamanta.